Il-Gvern ippreżenta il-mozzjoni tal-ewwel qari tal-abbozz tal-liġi li jemenda l-att dwar standards fil-ħajja pubblika. Stqarrija mill-Uffiċċju tal-Prim-Ministru rrimarkat li kif spjega fil-Parlament iktar kmieni din il-ġimgħa il-Prim Ministru Robert Abela, ix-xewqa tal-Gvern hi li din il-kariga timtela bl-approvazzjoni ta' 2/3 tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Kien proprju għalhekk ukoll li l-Prim Ministru ressa l quddiem nomini ta' nies ta' ħila u integrità kemm għall-kariga ta' Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika u kif ukoll għall-kariga ta' Ombudsman. Saħansitra l-kap tal-Oppożizzjoni kien tal-approvazzjoni tiegħu għal jom it-tnejn kif ġie spjegat ukoll fil-Parlament fis-seduta ta' nhar it-tnejn li għadda. L-emenda li se jkun qed jippreżenta il-Gvern għandha lan li jinħoloq mekkaniżmu f'każ li ż-żewġ naħat tal-Kamra jibqgħu ma jaqblux dwar isem li jikseb il-maġġoranza ta' 2/3 wara żewġ votazzjonijiet li jittieħdu fi żmien 7 ijiem il-bogħod minn xulxin. Dan hu mekkaniżmu li fil-passat kien propost mill-Kummissjoni Venezja u anke mill-Oppożizzjoni nnifisha għal karigi ta' importanza. Il-Gvern jemmen li fiċ-ċirkostanzi preżenti is-sens komun għandu jwassal biex ma jintużax dan il-mekkaniżmu għaliex il-kap tal-Oppożizzjoni diġà rrikonoxxa li l-isem propost għall-Kummissarju għall-Istandards u wieħed idoneu tant li għadu jaqbel li jista' jservi fir-rwol kostituzzjonali ieħor. Għalhekk il-kap tal-Oppożizzjoni u l-Oppożizzjoni jistgħu liberalment jivvutaw favur in-nomina tiegħu kif kien inizjalment maqbul mal-Prim Ministru.